Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami wkoll iddefenda lid-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech. Da minkejja li dan ma qalx il-verità meta kien taħt ġurament. Meta kien qed jixhed fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Claudio Grech qal li hu sar jaf lil George Farrugia fl-2012. Iżda emails żvelati l ħadd turew kif Grech kien jaf li l-protagonist fl-iskandlu taż-żejt ferm qabel u iltaqa' miegħu l-ewwel darba fl-2006. Bekk fil-PAC, Grech ma qalx il-verità dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-protagonista l-iskandlu taż-żejt. Mistoqsi dwar jekk dan huwiex aċċettabbli, Beppe Fenekadami ma kienx komdu iwieġeb direttament. Jiena naħseb illi meta tgħidli min bagħt li email jekk jiena nistaqsi lilek min bagħtlek email tmill-sterilu, il-probabilità kbira huwa li inti tinsa. Iffaċċjat bil-kontenut tal-emails infushom li juru biċ-ċar ċertu konoxxenza bejn Claudio Grech u George Farrugia, Fenekadami qal li dan huwa insinifikanti. Jiena naħseb li kien hemm tweġiba min-naħa ta' Claudio Grech fuq din il-materja. Claudio Grech spjega s-sitwazzjoni x'kienet. Claudio Grech qal illi huma jiftakarx li kellu dawn il-meetings illi joħroġ minn dawk l-emails. Claudio Grech qal illi dawn il-meetings tant kienu insinifikanti illi ma hemm ebda raġun għalfejn kellu jiftakarhom. Bekk Fenekadami sar it-tieni esponent ta' tmexxija nazzjonalista li ma jara xejn ħażin fil-fatt li Claudio Grech ta' stampa mċajpra dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Farrugia. Farrugia li huwa fl-eqel ta' skandlu li seħħ fi żmien li politikament responsabbli kien hemm Mostingat li miegħu kien biċċa waħda l-istess Claudio Grech.